Miżura mħabbra fid-dokument tal-budget għas-sena 2018 se tkun qed tara madwar 200,000 persuna jirċievu ċekk bħala rifużjoni tat-taxxa. Din il-miżura kienet wiegħda elettorali u minnha se jkun qed jibbenefika kull impjegat li jaqla anqas minn 60,000 euro fis-sena. Dan ifisser li dan iċ-ċekk mhux biss se jkunu qed jirċievuh dawk li jaħdmu fuq bażi full-time, iżda anke impjegati li jaħdmu fuq bażi part-time. Din il-miżura kienet wiegħda elettorali u minnha se jkun qed jibbenefika kull impjegat li jaqla anqas minn 60,000 euro fis-sena. Dan ifisser li dan iċ-ċekk mhux biss se jkunu qed jirċevuh dawk li jaħdmu fuq bażi full-time, iżda anke impjegati li jaħdmu fuq bażi part-time. Din il-miżura se tkun qed tara 11 miljun euro imorru fil-bwiet tan-nies. Iċ-Chief of Staff tal-Ministru tal-Finanzi, Paul De Battista, spjega l-kriterji li wieħed irid jissodisfa biex jibbenefika minn din il-miżura. Ibbażata fuq id-dħul tal-individu bħala paga u salarju minn din is-sena, jiġi ikkepjat fl-imbrekit jaqa' bħala dħul ukoll tieħu in konsiderazzjoni jekk il-komputazzjoni tat-taxxa tiegħu huwiex single jew parent jew miżewweġ u skont taħt l-imbrekit taqa' jingħata refund. L-ammonti li se jingħataw lil ħaddiema ivarjaw bejn 40 u 68 euro dejjem skont id-dħul annwali tal-persuna. Dan ifisser li min jaqla 15,000 euro jew inqas fis-sena se jirċievi ċekk ta' 60 euro. Min jaqla bejn 15,000 euro u 30,000 se jingħata 50 euro, filwaqt li dawk li dħul annwali tagħhom huwa ta' bejn 30,000 u 60,000 euro se jirċievu ċekk ta' 40 euro. De Battista spjegalna li kull min jaħdem u jaqla anqas minn 60,000 euro fis-sena se jkun qed jirċievi dan iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa. Dan ifisser li persuna fuq il-paga minima li ma tħallasx taxxa xorta waħda se tirċievi dan iċ-ċekk. Ċekk li se jkun qed igawdi minnu kull individwu u mhux kull dar. Dan ifisser li persuni li jħallsu t-taxxa bħala kopja miż-żewġa se jkunu qed jirċievu ċekk kull wieħed. De Battista żied jgħidilna li din kienet miżura li ntlaqat tajjeb ħafna mill-poplu Malti u Awċi.